Issa huwa ċar, it-tanker tal-gas li l-Labor poġġa f'Dalimara huwa prova li jservi bħala monument ta' korruzzjoni. Fl-isfond ta' dan l-istess tanker, il-Partit Nazzjonalista sejjaħ konferenza tal-aħbarijiet li ġiet indirizzata mix-Shadow Ministers Beppe Fenekadami u Ryan Kallus jiem wara li ġiet żvelat l-inkjesta maġisterjali b'rabta ma' 17 Black u l-Panama Papers ġiet konkluża. Iżda minkejja li fija żgur hemm punti ta' interess kbir għall poplu Malti u Awċi għaliex bija nistgħu nkunu nafu x'sar minn flusna, l-Avukat Ġenerali qed tibqa' tinsisti li din l-inkjesta ma tiġix ippubblikata. Mal-ġurnalisti, Beppe Fenekadami fakkar li Partit Nazzjonalista ilu għal dawn l-aħħar snin jistinka biex toħroġ il-verità kollha. Dan filwaqt li l-Prim Ministru Robert Abela għadu qatt m'għamel apoloġija għal dawn l-iskandli li ħolqu lil pajjiżna. War minn hekk qed jibqa' jostakola li din tiġi pubblikata. Kieku din f'pajjiż normali, u sfortunatament dal-pajjiż m'għadux pajjiż normali, l-iktar ħaġa bażika l-ovvju huwa li l-poplu Malti jingħata l-informazzjoni ta' x'ir-riżultat din l-inkjesta. Però sfortunatament illum għandna Avukat Ġenerali tibqa' tinsisti li tibqa' pupazz tal-Gvern u tirrifjuta li tippubblika din l-inkjesta li m'għandix dubju hija fl-interess tal-pubbliku kollu. Min-naħa tiegħu Ryan Kallus fakkar kif dawn l-aħħar snin rajna ħafna tfixkil u ntoppi sabiex toħroġ il-verità b'rabta ma' din il-frodi. Da xogħol kollu li sar kemm il-Partit Nazzjonalista, kemm il-laqdiet tas-soċjetà ċivili, ix-xogħol li twettaq mill-qrati tagħna fil-konklużjoni ta' din l-inkjesta jikkonfermaw illi l-fatt li hemm persuni li l-inkjesta tirrakkomanda li jitresqu hija konferma darba l dejjem jekk qatt xi ħadd iddubita jew qatt kien hemm min prova jbellaħħilkom mod ieħor illi warajna huwa monument ta' korruzzjoni. Il-weda tal-Partit Nazzjonalista hija ċara li se jibqa' jinsisti sakemm toħroġ il-verità u ssir ġustizzja.